F'temp sabiħ fl-ewwel ġimgħa ta' Jannar mal-1000 sewwieq tal-muturi attendew għaċ-Charity Ride b'risq l-annimali abbandonati. Għal-ħabta tad-9 ta' filgħodu il-muturi telqu minn Splash and Fun Park f'Baħar iċ-Ċaq u telqu għal dawra madwar Malta. Biċ-Charity Ride tiġi fit-tmiema f'Buġibba fejn ingħatat performance mill-band Cash and Band. Tina impressjonat b'dil kesħa dawn il-muturi kollha li hawnhekk ngħidilhom grazzi mill-qalb għaliex qed jagħtu xi ħaġa żgħira wkoll donazzjoni ovvjament għall-klieb abbandonati. Din kienet il-5 sena konsekuttiva li tellet l-attività organizzata mill-producers tal-programm On the Radio. Appuntament li dilettanti tal-muturi u dawk li għandhom għal-qalbhom l-annimali saru jilqgħu biħġarhom. Is-sena naħseb tkun waħda mill-iktar suċċessi aktar mis-sena l-oħra u għadin veru busy. Ma nafx għaliex saret nazzjonali. U tieħu pjaċir għax kif qed ngħidu m'hemmx clubs jew kuluri ta' differenza, kulħadd xi ħaġa nazzjonali. L-bikers vera ġew, vera rispons tajba għal pezz li aħna nħobbu ħafna.